Il-kap nazzjonalista Bernard Grech reġa' kien partiġjan fil-messaġġ li qed jibgħat wara d-deċiżjoni tal-FATF wara l-appell għall-għaqda u biex kulħadd jiġbed ħabel wieħed fosthom il-partijiet involuti fil-qasam finanzjarju. Bernard Grech qal hekk. U mela nistħu, u mela ġaluna nistħu, din hija l-verità. Bernard Grech kien fex jattakka wkoll lill-Prim Ministru. Kieku noħorġu misħab iswed ma jimpurtax. Imma minflok qed joħroġna, qed idaħħalna iktar il-ġewwa fil-maltempata. Tul is-seduta parlamentari tkellem ukoll id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi u tkellem dwar kif pajjiżna tpoġġja taħt proċedura ta' monitoraġġ. Madankollu konvenjentament nesa jsemmi kif uħud mill-isfidi li sab ma' wiċċu dan il-gvern kienu ilhom li feġġew minn taħt gvern nazzjonalista, madankollu dejjem tpoġġew taħt it-tapit. Minflok qal li fi żmien amministrazzjoni nazzjonalista Malta daħlet fil-klabb tal-elit mingħajr ma semma li l-Kummissjoni Ewropea kienet daħletna fi proċedura ta' deficit eċċessiv u anke kellu rata għolja ta' qatt. Partit Nazzjonalista daħħal il dal-pajjiż fil-klabb tal-elit. Intant waqt li fi żmien gvern nazzjonalista Tonio Fenech kien qal lil poplu li l-kontijiet għoljin ta' dawlu l-ilma irridu nidrawhom, il-kap nazzjonalista Bernard Grech komplejn issel messaġġ ta' biża'. Iżda meta jingħala il-vit, Sur President, irridu nifhmuha.